Id-delegazzjoni tal-Partit Laburista żaret lukanda Lussuża fil-Birgu li tal-waqt se tiftaħ il-bibien tagħha għat-turisti tal-livell ola. Il-lukanda Palace of the Captains of the Galleys tinsab fil-waterfront tal-Birgu f'binja antika li ġiet rinnovata b'attenzjoni u dettall biex jinżamm il-wirt arkitettoniku u fl-istess waqt faċilitajiet moderni u adekwati għal turisti li jfittxu kwalità għolja. Is-sidien tal-lukanda huma Ġermaniżi u ilhom għal dawn l-aħħar 20 sena jinvestu f'fatt ta' proġetti u f'setturi ekonomiċi varji għax jemmnu fil-potenzjal ta' pajjiżna, b'mod partikolari tal-kottoniera. L-għażla tal-Birgu kienet waħda awtomatika minħabba sbuħija ta' din il-belt li għall-investituri hija destinazzjoni unika li tħaqqaq ma' bosta oħrajn fil-Mediterran. Ir-rappreżentant ta' Palace of the Captains of the Galleys Bastian Gross-Holber wera pass il-proġett li sar fl-aħħar snin mill-investituri barranin li qabdu kumpaniji rinomati sabiex jiddisinjaw u jirrestawraw il-binja. Spjega kif il-lukanda tikkonsisti fi 18 il-kamra, il-parti l-kbira jagħtu għal fuq il-port il-kbir u oħrajn b'veduta panoramika tal-Kottonera u l-Belt Valletta. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg sostna li dan l-approċċ qed ikompli attira proġetti mingħajr ma tintuża art mhux mittiefsa billi qed jagħtu l-ħajja binjiet antiki u jbidluhom f'akkomodazzjoni mill-isbaħ. Qal li dan huwa konformi ma' Viżjoni Malta 2050 biex isir il-qabża fil-kwalità tat-turiżmu fis-snin li ġejjin. Ovvjament dan huwa t-tip ta' investiment li rridu nkomplu naraw. Mingħajr teħid ta' art verġni għandek aspett ta' mhux biss restawr imma tingħata l-ħajja mill-ġdid binja storika illi ser tkun qed tilqa' fiha turisti illi jixtiequ anke japprezzaw il-binjiet Maltin, l-istorja tagħhom u naħseb jiena anke il-kwalità ta' akkomodazzjoni illi tali kumpanija ħasbet sabiex tipprovdi.